Il-pożizzjoni ta' Franco De Bono tibqa' waħda ċara, pożizzjoni li reġa' repetija fil-programm Inkontri fuq l-Istazzjon Laburista it-tnejn filgħaxija. Filwaqt li kompli attakka lil Lorenz Gonzi, De Bono qal illi ma jaħsibx illi hemm ċans ta' rikonċiljazzjoni mal-Prim Ministru. U hawnhekk il-preżentatur Joe Grima saqsih jekk hux beħsiebu jwaqqa l-Gvern. L-ewwel darba li l-Gvern jiġi għal-vot, insa tivvota kontra. Se twaqqqa l-Gvern. ħafna drabi din il-ħaġa. Li kont qed ngħidlek fuq il-xismu, li kont qed tistaqsini fuq. Waldri, inti l-ewwel opportunità li jkun hemm il-Gvern. Iva diġà ġew. Ġifieri. Fil-bidu tal-programm Franco De Bono sostna illi lill-Prim Ministru kien qallu li ma jridx imut bl-inkwiet ta' 37 sena. Qal ukoll illi fir-reshuffle u ma kienx jaċċetta li jkun Ministru sempliċiment għax sena. Fakkar illi hu kien diġà stjena meta kien hemm il-kwistjoni tal-arrivo fil-Parlament, iżda skontu il-messaġġ dakinhar ma wasalx. Franco De Bono sostna illi qed jieħu dawn id-deċiżjonijiet b'afsa ta' qalb u aktar tard qal illi qed jieħu l-pożizzjoni kontra l-Prim Ministru kontra qalbu, fejn reġa' rrepeta illi llum għandu 37 sena iżda ilu snin jaħdem fih dan il-Partit Nazzjonalista. F'inkontri ħasem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb illi fl-intervent imqanqal min-naħa tiegħu iddefenda lil Franco De Bono qal illi mhux sew illi qed jintwerew iċ-ċertifikati tal-iskola tiegħu. Għamlu jippruvaw żufjettata ngħidilha jiena bir-riżultati illi Franco De Bono wera tal-tiegħu meta kien l-iskola. F'dan il-programm ix-Shadow Minister Laburista Carmen Uvella li jikkontesta fl-istess distrett ta' Franco De Bono qal illi Lorenz Gonzi hu l-problema ta' dan kollu. Carmen Uvella qal ukoll illi jemmen li hu u Franco De Bono qed jaħsbu fuq l-istess linji. Similarità kbira li hemm bejn dak li jinkweta lilu u dak li qajmu l-oppożizzjoni. Waħda wara l-oħra, dawk l-affarijiet li semma l-lejla, ġew mqajmin mill-oppożizzjoni fil-Parlament. Naħsbu l-istess għax press li t-nejn mis-saw ta' ġifiri. Apparti, Għina u Franco, mux ħanajti ġifiri, ħiġu mill-istess distret differenzi. Le, imma hemm similaritajiet kbar. F'inkontri Franco De Bono qabbel ilu nnifsu ma' John Dalli. De Bono qal mhux sew li ju jgħaddi minn martirju. Iżda qal illi rċieva numru kbir ta' SMS fuq il-mobile u telefonati ta' appoġġ. Jiena rċivejt sensiela kbira ta' messages tajjeb li offrew li appoġġ u sosten kont diġà rċivejt tajjeb mid-distret saħansitra qabel ġejtaw ċempili xaħat li qal li smgħu ħafna nies lesti anke jagħmlu petizzjoni